Fil-Kungress li għadda aħna konna ħabbarna li l-Workers Union ħatibda toffri servizzi ġodda li mhux neċessarjament ikunu relatati ma' relazzjoni industrijali. U dan l-ftehim li lħaqna llum mal-kumpanija MCF Malta Limited huwa dwar id-destrija fej fiha l-imsieħba tal-Workers Union ħajibdaw jingħataw discount addizzjonali fuq dak kollu li jagħmlu ġewwa din il-klinika, klinika li għadha kif fetħet issa l-ewwel branch tagħha ġewwa San Ġwan u li għandha l-ħsieb li tiftaħ iktar branches imxerdin ma' Malta kollha. Il-ħsieb tagħna huwa li immorru pass oltre minn meta bdejna ngħidu li l-ħaddiem aħna narawh b'mod holistiku u b'mod holistiku qed nagħtu każ ħafna il-ħajja, is-saħħa tiegħu u il-well-being tal-persuna. Dal-aħħar is-segretarji kollha għamlu kors dwar il-Mental Health First Aider, dan huwa pass ieħor li naraw li l-imsieħba tagħna barra li ntejwulhom il-kundizzjonijiet tagħhom jgħixu ħajja aħjar u nemmen li jgħixu ħajja aħjar billi nkoll nagħtuhom servizzi, aċċess għal servizzi li ftit huma dawk li għandhom aċċess għalihom bil-prezzijiet li għandhom din il-klinika li mhumiex esaġerati fil-prezzijiet tagħhom u barra id-discounts li ħajneda nemmnu li ħajkollhom firxa ta' servizzi ġodda li ħajkun hemm. Barra hekk qegħdin ftehmna wkoll, iddiskutejna wkoll biex għan numru limitat ta' persuni vulnerabbli ħanofrulhom l-aċċess li lestituhom is-servizzi anki b'xejn dak kollu li għandhom għamlu. Din hija relazzjoni li għadha qed tinbet illum u bħal kull ħaġa oħra hija esperjenza li din nitalmu minnha u rridu nkomplu niżviluppawha. Il-will tal-ġixnaħat huwa li nkomplu naħdmu flimkien u nofru iżjed servizzi, però anki bħala Workers Union dan huwa parti minn pakkett ta' servizzi li matul din is-sena qed inkunu nillonċjaw biex nagħtu valur addizzjonali lill-isħubija fil-Workers Union. Aħna rridu li kull ħaddiem, kull membru tagħna ikollu firxa ta' servizzi li l-ebda union oħra ma tagħti.